pot pot kem trit Ramon, imma persa fil-party, muwix ġej. Welcome to the Pollacco Residence. Chops, ammel keller rajta. Nifħed il-moment li tfattu dik il-mara unġogja. Ok, ma jieġiġ, u ma laqasom, mok ma tiġi taħse. Ullix, raġel, dik l-axħar ħaġel għanda bżon bħalissa. Bella l-ekċitazzjoni, eh? Għaxix mandu xoġoba, Charlie. Jider li ħajkolli niħurridni ta' din l-operazzjoni fidejja. U għedna forsi nikru appartament minn għandek, Percival.